Minkejja diversi skemi u inċentivi sabiex in-nies jinvestu fil-pannelli fotovoltaiċi dan kollu qed jisfuma fix-xejn għaliex nies li għandhom il-pannelli biex jieħdu l-enerġija mix-xemx xorta jispiċċaw b'kontijiet tal-elettriku li huma għoljin. Dan is-sentiment intwera b'mod ċar fuq il-midja soċjali kif kienu ħafna li wrew ir-rabja tagħhom b'wieħed jgħid il-kontijiet għalkemm għandu l-pannelli qed jiġuh ferm ola xorta waħda u li issa għandu spazju mitluf fuq il-bejt. Wieħed qal li meta ċempelu saqsara l-kontijiet xorta baqgħu għoljin qalulu li għażiet l-appliances. Iżda hu kiteb li mhux vera żied l-appliances. Persuna oħra kitbet li anqas ħaq il-flus li ġew investiti 14 il-pannella iżda l-kontijiet baqgħu xorta waħda għolja. Mara oħra kitbet li serquha ħajja u li l-kontijiet baqgħu ġejjin filwaqt li wieħed kiteb li bil-flus li ntefqu żgur wieħed għadu ma ġabx dak li nefaq u li spiċċaw anzi iħallsu aktar. Fl-aħħar jiem kien hemm numru ta' kjuwiet li kienu osservati matul din il-ġimgħa fil-bini tal-arms fil-Bla tal-Bajda kif ħafna konsumaturi jilmentaw minħabba differenzi fir-rati u dan minkejja l-investiment ta' mijiet jekk mhux eluf ta' euro fil-pannelli. Kien propju il-ħadd li għadda meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħabbar proposta tal-Partit Nazzjonalista biex persuna li tbieħ l-enerġija ġenerata minn pannelli jew sorsi oħra titħallas l-istess prezz għal kull unit daqskemm l-arms tbieħ il-units. Din hija proposta oħra tal-Partit Nazzjonalista fl-impenn tiegħu bħala partit minn strateġija holistika li qed tkompli turi differenza kbira bejn il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista u l-politika tal-Gvern Laburista li hi marbuta b'mazzra ma' kuntratti evvizzjati. Kienu gvernijiet nazzjonista li kienu introduċew inċentivi sabiex persuni li jinvestu f'pannelli fotovoltaiċi ikunu jistgħu ibijaw l-enerġija ġenerata lena Malta. Iżda malli skadew l-aħħar kuntratti, is-sidien tal-pannelli spiċċaw jitħallsu ferm anqas tal-enerġija ġenerata tant li issa qed imorru minn taħt. Illi ma nistgħux inħallu l-inġustizzja tibqa' issir kuljum. Żgur li ma nistgħux inħallu li l-gvern ikompli jisraqna minn bwietna kuljum. U għalhekk jien qiegħed inwiegħed il-gvern nazzjonalista se jagħmel ġustizzja ma' dawk in-nies illi investew biex ikollna enerġija alternattiva għaliex ma jistax ikun illi dawn jirċievu 7 cents 7 ċentesmi u nofs għal kull unit li jġeneraw bl-investiment tagħhom fil-waqt li huma iħallsu minimu ta' 10 ċentesmi u nofs għal kull unit li jirċievu minant il-gvern. U għalhekk aħna bħala partit qegħdin inwedu li din l-anomalija taħt gvern nazzjonalista ser tispiċċa. Minħal oħra il-Gvern Laburista qabal il-pajjiż bi proġetti mifnija b'affarijiet irregolari li bih il-poplu qed ikollu jixtri l-elettriku bil-għoli meta mqabbel mal-interconnector u li tilef l-opportunità li jikseb fondi Ewropej għal pipeline tal-gass li kien ifisser it-tneħħija darba l dejjem tat-tanker f'nofs il-bajja ta' Marċaxlok.